L-Alternattiva Demokratika konfermat li l-idea ta' referendum propożittiv li qed jipproponi Simon Busuttil tista' tfisser ukoll referendum dwar il-kaċċa. Referendum bi proċess iktar faċli minn dak li wassal għal referendum dwar kaċċa fir-rebbija fl-2015. Tant li tħassib dwar dan diġà esprimitu il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti. Meta rreaġixxa fis-siġġiewi l-ħadd filgħodu, Simon Busuttil ikkonferma li jrid din it-tip ta' liġi. Il-Partit Nazzjonalista jipproponi illi jerġa' isir referendum għaliex waħda mill-proposti tagħna hija illi bħalma llum diġà tista' tiffirma biex isir referendum biex titneħħa liġi, aħna nixtiequ illi jkun jista' jsir referendum ukoll biex tiddaħħal liġi. U jiena il-referendum propożittiv ngħidulu. L-Alternattiva Demokratika konfermat li b'referendum propożittiv iċ-ċittadini jistgħu jipproponu li ma liġijiet iridu huma bl-uniċi eċċezzjonijiet ikunu tassazzjoni u s-sigurtà. Iffaċċjat bitħassib dwar din il-proposta, Simon Busuttil prova jintoġob mal-kaċċaturi billi qal li fir-referendum dwar il-kaċċa vvota magħhom. Anke jekk f'dik il-kampanja għad attent li ma jikkummentax xi ħaġa li l-Alternattiva ddeskrivit bħala ipokrazija. Fl-aħħar jiem il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK qalet li l-introduzzjoni tar-referendum propożitorju jista' jintuża bħala mezz ieħor biex jabbolixxi in-namra tradizzjonali soċjokulturali tal-kaċċa u l-insib mill-Gżejjer Maltin. L-FKNK qalet dan brabta ma' dak li qal il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil fejn sostniet li ma kienitx qed tistenna proposta bħal din mill-Partit Nazzjonalista.